Għalfej kienet daqshekk importanti għalik l-indipendenza u partikolarment l-indipendenza kif xtaqa l-Partit Nazzjonalista? L-ewwel nett meta apparti kif xtaqgħu ma xtaqx għax dik dettallu mbagħad. Imma Lex, għax inti stajt speċa taqbel mal-laburisti kif qed tgħid inti? Le. Naqblu mal-laburisti fis-sens li t-tnej konna nemnu li għandna l-pajjiż kellu bżonn jaqbad it-triq tiegħu għal rasu isir rajf Fidejna. Rajna fidejna fi rajf pajjiżna stess, u dak li kont nemmen, kemm fejn naqpaw maħkumin mill-Ingilterra u l-Ingilterra tikmandana x'għandna nagħmlu ma nagħmlux u tiġbidna bl-ispaga. Naturalment, dak iż-żmien l-Ingilterra kien jaqblilha għaliex iħabba l-gwerra u ħabba il-dockyard li kienet iġib il-ships aw Il-Navy, qed ngħidu? Il-Navy, il-skwadra navali tagħha u kienet issawihom. Hemmhekk kif għaliha kien importanti ħafna. Però mbagħad meta Malta ma baqgħet daqshekk strateġikament importanti għaliha, ovvjament ma bdiet tagħti l-essenzja li dak iż-żmien dik kien ta' Bailey, żmien ta' Bailey u l-affarijiet kollha. Żmien ta' Bailey? Dak iż-żmien Bailey kien imexxija, l-Ingilterra kienet qabdet il-Bailey biex imexxi t-tarsna hu. Sewa, okay. Anyway, kien ispida u għazmin li tiftakar fih, u interessanti immens, għorajt id-dettalji l-lum il-sejtum il-sara kemm għadda żmien, imma mbagħad dak qed nitkellmu issa fis-64. U għalfej, iżviri kienet importanti għalik għax kont ħoss li dak iż-żmien Malta kien wasal iż-żmien, konna lesti biex immexxu pajjiżna aħna stess. U inti tajt li speċa dik ix-xewqa kienet konverġenti ma' żmien li kontu qed tgħixu li kien li l-Ingilterra kienet tiddevesti ruħha minn ħafna kolonji. U allura speċa bil kien isma' tuna l-indipendenza żommu d-dockyard jew insomma żommu. Iktar minn hekk għax ibgħat tifhimna għalkemm qed nagħmluha sempliċi. Sewa. Ovvjament ma kienx daqshekk sempliċi, l-Ingilterra ma rridix titlaq hekk. Sifiri kien hemm negozjar b'da politika da affarijiet ma nifhomx għax jiena kont membru biss. Ma bat għandek il-Prim Ministru, il-Kabinet. L-irwol tiegħek sa dak iż-żmien tidher li kont spex ta' kellek passjoni għaliha, imma inti kieku kelli ngħidlek isma' xogħolok f'dik l-organizzazzjoni x'kien? Le, xogħol kien parti żgħira, il-parti żgħira ħażabbar biex waslu l-kelma tal-Partit Nazzjonalista ġol membri ta' ħażabbar li dak iż-żmien kien jibes immens, inti tidħol mbagħad illum qed nitkellmu fi żmien totalment differenti, inti tidħol fi żmien u l-ambitu u l-atmosfera ta' dak iż-żmien. Sewa. Issa dak iż-żmien meta jindu ħażabbar, Bormla, Birgu, l-Isla Kalkara, kien distret totalment soċjalista very stronghold ta' soċjalisti. U dak iż-żmien laqas kont is-sogra tajt li nazzjonalist għax taqla xi xeba barra triq. U taħbi l-gazzetta u kollu. Aħna il-rol tagħna kien li nipprovaw kemm jista' jkun li naħu din il-biża li kien hemm fost in-nies li kienu nazzjonalisti biex ma jibqgħux jibżgħu jgħidu li huma nazzjonalisti. Insomma, U kif kontu tagħmluha? Bil-ħidma, bil-organizzazzjonijiet li konna norganizzaw iż-żgħażagħ, nagħmlu attivitajiet biex inqajmuhom futbol, dans mużika, ġifieri nisfnu discos. Kollox ġol-lokalità. Dik x'ismu. U kif kienet tiġi bil-qwa minn nies tal-madwar peress li qed tgħid li kien stronghold soċjalist? Ovvjament il-ftit nazzjonalisti li konna dak iż-żmien kienna tagħmilhom kuraġġ biex joħorġu barra fl-apertu ma jiddejqux jgħidu mas-sisti. L-laboristi kienu jiddejqu jarawna li aħna tinqumu fuq tagħna. Insomma kien proċess, kien bidu ta' kollox. U kien ġabbeda li jkun hemm detenzjoni dil-vjolenza? Kullu dik indek minn qabel. Anke sa taħanet nitkellmu 64. Għandek il-55 dak iż-żmien li kien ħafna aktar aħrax u xek. Kellek żmien ta' ir-rawwixti forsi ma tiftaħx bihom ta' ħarru l-assess u daw kollu. Kien hemm l-strikes, ma dak iż-żmien kont għandi żgħir ħafna jien niftakarni nara l-assa ta' Ħażabbar tinħaraq u kont fuq it-suntir ta' Ħażabbar u ommi tajjat u twerżaq. Ma korreġini għak għandi żball, jina kont minn għalija li ir-rewwixti ma kienux bejn il-partiti, imma kien speċi ta' irvel ta' li sejjaħ Mintoff kontra
il-qawwiet koloniali. Ma mbagħad meta kien hemm dawk l-strikes u kollox kien hemm ġilieta biex ngħidlek tan-nies tal-Lejbe kontra il-pulizija x'huma qed jiddefendu l-gvern ta' dak iż-żmien u r-reġina. Imma l-pulizija ma kienux jirrappreżentaw in-nazzjonalisti, ġifieri. Beh, il-pulizija kien tal-istat. Tal-istat. Allora li qed nistaqsi huwa fuq partikolarment fuq Ħażabbar biex meta bdejtu tagħmluhom dawn l-affarijiet. F'moħħhom kellkom biża' li hawnhekk tista' tinqala l-vjolenza? Le, kien hemm violenza wkoll, ma sax ngħid. Kien ikun hemm vjolenza Ma ġifieri. sax ngħid li ma kienx hemm, kien hemm għala xebaw da kollu hemm sparaw fuq darbtej. Imma aktar tard, le? Appuntu, ġifieri ma daw qabel kien iktar ħarxa, ma dan iż-żmien il-vjolenza kien għadha hemm, żgur li kien għadha hemm. Sewa. Ġifieri kienet ċaġa li speċi kontu tistennew li jekk aħna nagħmlu dal-attiviżmu. Kienet parti tajdlu ektajd li konti bżew kien għindak le. Għalix kienet jisu parti mill-ħajja tagħna ta' iż-żmien tal-politika, tifhem. Sewa. Illum kwan qasadna timmaġina. Sewa. Għal-grazzi tal-la, tifhem dalla, ximpat l-affajt jipprogressa għala. Ġifieri kienet parti aċċettata mill-ħajja politika ta' dik l-epoka. Aċċettata, kienet parti integrata. Imma tajt li qaskeret beżza ġifieri kont tajt isma', kont aċċettajt li din hija. Mela, tlaqna?